darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tinilqakom għal din qudiesa oħra li qed nagħmlu bħala komunità virtwali biex ngħidu hekk, komunità li tinġabar xorta waħda mid-djar tagħna minn fejn ninsabu, ma biex inqimu lil Alla biex inkunu knisja flimkien. Llum nirringrazzjaw lil Gabriel u l-Anis li ġew biex jannimaw b'mod mużikali tant sabiħ din il-qudiesa tagħna, s-soltu magħna jkollna lil Filippa u Bettina. Imma ejjew il-koll inħossuna li qegħdin nipparteċipaw f'din il-qudiesa anke bit-talb tagħna, bil-preżenza tagħna li aħna għalkemm ninsabu f'postijiet differenti imma nkunu preżenti spiritwalment għall-mulej. Fil-fatt inħeġġeġkom anke bħalma għamilna f'dawn l-aħħar ġimgħat biex min ikun jixtieq jibgħat xi talba xi intenzjoni, jaqsam xi ħaġa magħna permezz fuq il-Facebook, fuq il-YouTube. Nkunu nistgħu nagħmlu dan ukoll biex inħossuna wkoll iktar parteċipi f'din il-qudiesa. U tillum il-Knisja tiċċelebra dan il-weekend niċċelebraw il-festa tat-Trinità Qaddisa. U allura anke wara il-Vanġelu nkun nista' naqsam ftit riflessjonijiet magħkom. Din hija biex ngħidu hekk il-familja spiritwali tagħna. Dan Alla wieħed fi 3 persuni, u allura jew anke fil-bidu tal-qudiesa inqimuh u wkoll nitolbuh il-maħfra u l-fejqan għad-djufijiet kollha tagħna. Inti triq li twassalna għand il-Missier, mulej ħniena, mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti il-ħajja li biha ngħixu fik, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla, fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf ta' Alla bejn il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla Missier inti bat fid-dinja il-kelma tal-verità u l-Ispiritu tal-qedusija. U rejtna il-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina li nistqarru il-fidi vera billi nemnu fit-Trinità Qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien, Mosè qam filgħodu kmieni u tala fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu l-mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu
u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn quddiemu u għajjat, Jahweh, Jahweh, Alla li jader u jħen, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mosè, minnu fih, inxteħet għal wiċċu fl-art u taqima u qal, jekk jien tassew sibt ħnina qudiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna, nitolbok, għax dan hu poplu rasu ibsa. Affrilna żunitna u ħtijietna u ħudna bwir talik. Il-kelma tal-mulej. Duħħal lill-Alla. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int, mulej, Alla ta' missirijietna. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek ismek qaddis u msebbaħ. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fit-tempju tas-seb imqaddes tiegħek, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fuq it-tron ta' saltnatek, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fil-wisa kollu tas-sema, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Elu ta' tinjitra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fema waħda, żommu slim, u Alla tal-imħabba u slim ikun magħkom. Selmu lil xulxin b'bewsa qaddisa. Il-qaddisin kollha isellmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom ilkoll. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love makes me sing, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love makes me sing. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love makes me sing, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love makes me sing. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu, Alla hekk ħab lid-dinja li tal il-libnu il-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-libnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-liben il-waħdieni ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. U jekk inħarsu lejn il-fidi tagħna anke kif tiġi biex ngħidlek definita b'mod pjuttost ċar anke fil-katekiżmu fit-tagħlim tal-Knisja, insibu li din il-festa tal-lum, din ir-realtà li qegħdin niċċelebraw, it-Trinità Qaddisa, hija fiċ-ċentru biex ngħidu hekk hija l-misteru ċentrali l-qofol tal-fidi tagħna. Nipprova nispjega naqra għalfejn il-Knisja tgħallem dan. Immaġinaw kieku kellna naqbdu l-ispektrum sħiħ, ġifieri il-firxa sħiħ anke tar-reliġjonijiet fid-dinja. Jekk aħna nibdew mbagħad nidħlu iktar b'mod speċifiku dejjem ħanaslu iktar għal dak li lilna jiddistingwina. Hemm ħafna affarijiet li aħna naqsmuhom mal-oħrajn
li hija xi ħaġa tant sabiħa, imma mbagħad iktar ma tibda tidħol fil-partikolari, iktar ma tibda tidħol fid-dettall, isek nieżel minn ġol embut biex tasal għal dak li huwa speċifiku. Mela ħantikom naqra eżempju. Jekk nitkellmu dwar li nemnu li jeżisti xi ħadd divin, nemnu falla, nemnu li jeżisti Alla jew l-Allat, nemnu li hemm xi ħaġa spiritwali ikbar minna, dak li forsi b'mod tekniku jissejjaħ dak li huwa trascendenti. Allura, dik hija esperjenza u twemmin li aħna naqsmuh ma' ħafna nies, forsi nistgħu ngħidu l-maġġoranza tal-bnedmin kemm li jgħixu bħalissa u anka li jgħixu matul l-istorja. Ġifieri jekk ngħidu r-reliġjonijiet kollha, kemm ir-reliġjonijiet Islam, il-Kristjaneżmu, jekk naraw anka forsi l-Induiżmu u anka ħafna reliġjonijiet oħrajn żgħar ta' tribujiet, eċetera. Allura nsibu li dak huwa twemmin li aħna naqsmuh ma' ħafna bnedmin oħrajn, mal-biċċa kbira tal-bnedmin. Imma hija nagħmlu pass iktar issa f'dak li huwa partikolari. It-twemmin falla wieħed. U allura dak li aħna nsejħulu l-monoteizmu. Allura mbagħad hemmhekk nindunaw li issa diġà inżilna tarġgħu ġejna ħafna iktar partikolari, għax issa ġejna fuq livell ta' 3 reliġjonijiet li huma il-Kristjaneżmu, l-Islam u l-Ġudaïżmu, il-reliġjon ludija li tagħha kien jappartieni Kristu u l-ewwel dixxipli. U allura diġà inżilna qed niffukaw iktar issa. Jekk imbagħad nidħlu iktar jerġa' fil-preċiż, u allura niġu iktar issa fuq dak li niċċelebraw illum din ir-realtà misterjuża ta' Trinità Qaddisa, allura issa hawnhekk dħalna jerġa' iktar fil-profond, iktar fil-partikolar biex ngħidu hekk il-lembut qiegħed jidjieħ, qiegħed jagħlaq. Għax propju issa wasalna f'xi ħaġa li ħadd ieħor ma jemminix u ħadd ieħor ma jifhimix. U allura hawnhekk issa ħallejna fil-ġenb kemm lill-poplu Ludi u anke r-reliġjon Ludija u anke r-reliġjon Iżlamika. Għax huma ma jifhmux kif aħna ngħidu li nemmnu f'Alla wieħed, imma mbagħad dan Alla wieħed naqsmuh fi 3 persuni. Huma jaħsbuna li aħna nemmnu l-kontradizzjonijiet għax jgħidulek jew wieħed jew 3. U din hija realtà li lilna wkoll kultant tfixkilna. Fil-fatt aħna assisin u djakni li bħallhom ikonna nipritkaw, kultant ngħidu dan huwa din il-festa tissejjaħ the preacher's nightmare, ġifieri ħolma ħażina xi ħaġa li kull predikatur bħal dan il-weekend tas-sena kull darba jibda jgħid x'ħanaqbad ngħidilhom għax dan huwa misteru. U jista' jkun li forsi aħna din il-kelma misteru iddejjaqna, fil-fatt anke dik l-idea li ġibtilkom tal-lembut li jagħlaq dejjem jiddjie iktar, forsi aħna ħedin hija xi ħaġa li naħsbu aħna forsi għalina l-kelma misteru hija xi ħaġa li kienu jgħidulna l-katekisti meta konna żgħar fid-dutrina għax aħna konna noqogħdu ninsistu nsaqsu imma għalfejn u fl-aħħar ma jkollhomx iktar risposta u jgħidulek biżżejjed dak misteru. U allura aħna naħsbu li misteru hija xi ħaġa negattiva jalqulek il-bieb sabtulek il-bieb f'wiċċek biex ma jispjegawx. Mentri fir-realtà il-kelma misteru hija xi ħaġa kompletament bil-maqlub. Misteru huwa xi ħaġa tant meraviljuża, tant kbira, tant wiesa' li l-moħħ tal-bniedem, għax minkejja li l-moħħ tal-bniedem huwa xi ħaġa sabiħa, komplessa, intelligenti għall-aħħar, imma xorta waħda hemm affarijiet li huma kbar wisq biex aħna nifhmuhom. U dan huwa proprju l-misteru tat Trinità li lilna jagħmilna insara. Aħna maħniex insara biss, maħniex Kristjani biss, maħniex Kattoliċi biss għax nemmnu f'Ġesu, għax nemmnu fil-fidwa li rebħinna, imma fil-qofol tal-fidi tagħna nerġa' ngħid dak li jiddistingwina minn reliġjonijiet oħrajn huwa dan il-qofol ta' Alla wieħed fi 3 persuni, Alla wieħed fit-Trinità. Issa forsi tgħidu iwa ma x'differenza ħadd tagħmilli. Jiena niftakar anke meta kont xi 15-16 sena ilu kienu qed jippruvaw jispjegawna x'għalmet il-Knisja matul is-sekli fuq dan l-affarijiet u wieħed seminarista qabżitlu kien naqra nervuż. U qallu fader lill-professur li kien qed jgħallimna, qallu issa Trinità fiha 6, fiha 2 u fiha 4 jeħħanet magħhom u ovvjament kulħadd infaq jitħaq fil-klassi. U jiena ngħid faċli nirraġunaw b'dak il-mod, għallunna li hemm 3, mela hemm 3. Imma r-realtà hija aktar komplessa. Immaġinaw intkom il-familji tagħkom, kemm għandkom aħwa pereżempju, jew kemm għandkom ħbieb. Issa immaġina ħajtek kemm tkun differenti kieku qar wieħed minn dawk il-membri tal-familja tiegħek ma kienx hemm qatt ma jeżista. Pereżempju ħuk iż-żgħir u inti qatt ma ltqajt miegħu. Jew inkella kieku ommok kienet mara kompletament differenti minn dik li hi fir-realtà. X'differenza tagħmlilna? U allura l-fatt li aħna ngħidu li Alla huwa wieħed fi 3 persuni u 3 persuni missier Iben u Spiritu Santu, mhijiex sempliċement realtà li aħna rridu nemmnuha jekk irridu nissejħu nsara, imma hija xi ħaġa li aħna nimmirħu fiha u nifirħu biha u niċċelebrawha għax din hija l-familja tagħna.
Fil-qofol tagħha xi tfisser l-aħwa din ir-realtà Alla fit-Trinità, Alla wieħed Trinità. Tfisser li Alla għalkemm huwa wieħed huwa wkoll familja fih innifsu. Għax għandek il-missier li jħobb, għandek liben li huwa il-maħbub, u dan dejjem sa mill-eternità ma kienx hemm mument li Alla faqqas u ġew iktar minn wieħed. Imma mill-eternità Alla huwa wieħed fi 3 persuni, mela għandek il-missier li jħobb, liben il-maħbub u l-imħabba ta' bejniethom li huwa l-Ispirtu Santu. U nerġa' ngħid hija realtà li ma tistax aħna kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż tintuża din il-frażi jgħidulek xi ħaġa mind-blowing, tifqalek moħħok meta xi ħaġa ma nistgħux nifhmuha, ma nistgħux naħkmuha bil-moħħ tagħna. Imma billi ma nistgħux naħkmuha bil-moħħ tagħna ma jfissirx li ma nistgħux nifhmuha bil-qalb. Il-fakultà tagħna biex ngħixu din il-festa ħut mhijiex il-moħħ, hija l-qalb. Il-moħħ qed nitkellem fuq livell l-intellett li inti tipprova tifhem li tipprova tfettaq 1 + 1 = 2. Imma hija l-qalb li inti tħobb dan il-misteru li inti tgħid għalkemm l-intellett tiegħi ma jwassalx biex jiena nirraġuna din il-ħaġa ma nistax noħroġ xi calculator u naħdimha, imma fil-qalb tiegħi nemmen li dan huwa minnu għax kull fejn insibu anke fl-Iskrittura b'mod speċjali fit-Testament il-Qadim, fit-Testament il-Ġdid, skużawni, għalkemm anke fit-Testament il-Qadim hemm ħjiel ta' din ir-realtà ta' Trinità, imma Ġesu jitkellem dwar il-missier, liben u l-Ispirtu Santu, jagħmilha ċara li huwa liben, jagħmilha ċara li huwa ħajjibat lill-Ispirtu Santu li huwa Alla wkoll fuq id-dixxipli tiegħu, proprju dak li ċċelebrajna fil-ġranet li għaddew fil-festa ta' Pentekoste. U naraw kontinwament il-ħidma anka kull min kiteb Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni l-Evanġelisti. Pietru, Pawlu, Ġagbu, Ġwanni li kitbu litri, il-ktib tal-Apokalissi, kollha b'xi mod naraw it-Trinità qiegħda taħdem. Kollha naraw it-Trinità qiegħda f'sinerġija iddedikata mogħtija biex tħobb lill-bniedem u biex lill-bniedem issalvah u biex lill-bniedem terfgħu mir-realtà dgħajfa u midinba tiegħu u tagħmlu parti minn din il-glorja ta' Alla. Innotaw kemm aħna anke Trinità hija kontinwament preżenti fil-momenti tat-talb tagħna. Aħna bħala Kattoliċi li għalkemm anke l-Ortodossi għandhom il-verżjoni tagħhom, imma kull mument ta' talb aħna nibdew bir-rat tas-salib. Anke t-tislima tal-bidu li qedtilkom il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu, propju dak li bija temm San Pawl l-ittra tiegħu tal-lum li aħna smajna. Kemm nispiċċaw momenti ta' talb billi ngħidu glorja lill-missier li liben lill-Ispirtu Santu. Tant talb li aħna nikkonkluduhom b'referenza lejn it-Trinità. Għalfejn? Għax aħna nifhmu u nemmnu li t-Trinità hija Alla fih innifsu diġà komplut. Aħna f'waħda mill-littri ta' San Ġwan jenfasizza ħafna Alla huwa imħabba. U din ukoll hija xi ħaġa proprju għax hija marbuta ma' Trinità, din ukoll tiddistingwina minn reliġjonijiet oħrajn. Reliġjonijiet oħrajn jistgħu jgħidu Alla jħobb. Alla jħobb il-ħolqien, Alla jħobb il-ħlejjaq tiegħu. Sem jaslu u diġà hija xi ħaġa sabiħa u meraviljuża. Imma Alla huwa imħabba hija biss xi ħaġa Kristjana, xi ħaġa nisranija. Għax propju nsibuha fl-Iskrittura tagħna. U Alla kien imħabba anke qabel ma ħoloq lilna. Jekk qed ngħidu Alla huwa mħabba, jiġifieri fis-sustanza tiegħu, fil-being tiegħu, fiċ-ċentru tiegħu, Alla huwa mħabba. Nerġa' ngħidilkom il-missier li jħobb liben li jirċievi l-imħabba, dik l-imħabba reċiproka bejn il-missier u liben, u l-Ispirtu Santu li huwa imħabba fih innifsu. Huwa l-imħabba ta' bejniethom. Mhux bħalma jiena nista' nħobb persuna oħra u dik l-imħabba nurija bil-ġesti. Fil-każ ta' Trinità, l-imħabba ta' bejn il-missier u liben hija t-tielet persuna ta' Trinità. U dik naraw mbagħad dik l-imħabba tanti kbira li tfur meta inti jekk taqbad tazza u tibda timliha u tibda tferra ħafna fiha. U fl-aħħar tfur dik it-tazza, fl-aħħar ifur dak li inti tkun qed tferra fiha. U dik l-imħabba ta' tanti kbira li tfur minnu nnifsu u joħloq u jsalva. Alla joħloq fatt ta' mħabba u allura joħloq l-univers, joħloq il-ħolqien, joħloq id-dinja, joħloq il-bniedem. U bħalma nsibu fil-ktib tal-Ġenesi ejjew nagħmluh ġbija tagħna lil dan il-bniedem u allura l-bniedem li wkoll għandu l-kapaċità jifhem, ukoll għandu l-kapaċità jħobb, għandu l-kapaċità jirraġuna, għandu l-għarfien tiegħu innifsu. Imma mbagħad meta Alla jara lil dan il-bniedem dajjef u fraġli li jiżbalja u jidneb, Alla jaħdem ukoll biex isalvah. U għandna dan il-qari meraviljuż li smajna llum mill-kapitlu 3 ta' San Ġwan,
Fejn Ġesu qiegħed jitkellem propju f'dan id-dialogu li sar bil-lejl ma' Nikodemu, dan il-bniedem li kien mgħallem fost il-poplu ludi. U Ġesu qed jitkellem dwar in-natura ta' Alla li kontinwament ifittex il-ġid, Alla li jfittex li jsalva, Alla li mhux qiegħed hemmhekk biex jikkundanna, biex jarmi. Kien hemm qaddies darba qal kieku Alla ma kellux pjaċir bik ma kienx joħolqok. Laħalqek sinjal li għandu pjaċir bik u laħalqek u għandu pjaċir bik u jħobbok irrid isalvak ma jridekx tintilef. U dan huwa Alla Trinità allura li aħna naraw issa kif qiegħed jaħdem. Naraw li l-missier li jidher l-iktar bil-qawwa tiegħu fil-ħolqien. Naraw lil Ġesu li jidher l-iktar bil-qawwa tiegħu għalkemm kull ġest li jagħmel Alla huwa dejjem ġest ta' Trinità flimkien, imma l-iktar li naraw il-missier biex ngħidu hekk fil-mument tal-ħolqien, imbagħad naraw lil Ġesu li jispikka fil-mument tas-salvazzjoni tagħna bil-passjoni tiegħu, bil-mewt u l-qawmin tiegħu, imbagħad naraw lill-Ispirtu Santu li jżomm il-ħajja tal-Knisja tiegħu u jaħdem biex iqaddisna. Anka żommu f'moħħkom anka sempliċement meta aħna nagħmlu ir-ratt tas-salib, qed naqdu l-isem ta' Trinità mal-ġest tal-ikbar imħabba ta' Ġesu. U xi ħadd spjega b'mod sabiħ ħafna fejn jgħidlek aħna nibdew fl-isem tal-missier u tal-iben. By the way, jekk naraw lill-Ortodossi u lill-insara Biżantini, il-Kattoliċi Biżantini kif iroddu s-salib, jagħmlu subajhom it-tlieta flimkien u jaqduhom f'wieħed u jibdew hekk. Fl-isem tal-missier, nagħmlu aħna wkoll. U tal-iben mela x'qed jiġri, mill-missier ninżlu għall-iben għax l-iben jinżel fostna. Xi ħadd spjega b'mod sabiħ fejn jgħidlek Alla jibgħat lill-ibnu l-iktar bogħod possibbli, bagħtu biex saħansitra jidħol fir-realtà mid-dimba tagħna. Jiena nħobb inġib dik l-idea meta forsi attrajtu bniedem iwaddab boomerang, tmur l-iktar il-bogħod possibbli, imma mbagħad terġa' tiġi lura għandu. Il-missier jibgħat lill-iben tant il-bogħod biex jiġbor lil min kien l-iktar il-bogħod, lil min kien fid-dnub. Biex huwa ġej lura għandu l-iben jiġbed il-bnedmin kollha għand il-missier. Bl-Ingliż hemm kelma tanti qawwija li tbeżżak jekk tirrifletti naqra dwarha, jgħidulek God forsaken. Pereżempju xi post li tant huwa jkraħ, tant huwa mitluq, xi post fid-dinja fejn hemm faqar enormi jgħidulek a God forsaken place, jew post tant hu ikraħ jgħidulek God forsaken. Jiġifieri qisu minsi minn Alla, abbandonat minn Alla. U l-missier jibgħat lill-iben propju in God forsakenness fil-postijiet li l-bniedem jgħidlek laqqas Alla ma jersaqlaw. Imma Alla bagħtu lill-ibnu hemmhekk biex huwa ġej lura għand il-missier jerġa' jiġbor il-bnedmin. U kif imbagħad inkomplu l-missier, l-iben u l-Ispirtu Santu. L-iben jerġa' jiġbed il-bnedmin u jiġborhom fil-flaqda fil-komunità, fil-komunjoni ma' Alla li huwa l-Ispirtu Santu li jaqadna l-kol flimkien. Jaqadna f'komunità bejnietna u jaqadna f'komunjoni ma' Alla. Araw kif aħna anka sempliċement simbolu imma fih kredu sħiħ ta' informazzjoni għal min irid jara u għal min irid jemmen. Allura ħut nerġa' nenfasizza din. Aħna nemmnu ma nistgħux nirraġunawha bil-moħħ, bl-intellett tagħna, 3 persuni falla wieħed, imma nistgħu nħobbuh bil-qalb dan il-misteru, għax dan huwa l-misteru tal-familja spiritwali tagħna, ta' Alla li huwa kollox għalina li fih aħna ngħixu, nitħarku u neżistu. U allura din il-festa tippruvawx tirraġunawha, ippruvaw ħobbuha. Ejjew induru lejn Alla u nifhmu li anke ir-ruoli differenti ta' 3 persuni ta' Trinità imma kollha qegħdin indirizzati anki għalina. U allura jekk Alla huwa Trinità u aħna maħluqin xbija tiegħu u magħmulin biex inħobbu, xi fisser li aħna wkoll irridu iwa din l-imħabba nuru għalejn l-oħrajn ukoll. Jekk l-imħabba tal-Alla tant kienet kbira li faret minnu u xterdet fuqna, daqshekk ieħor tkun kbira l-imħabba tagħna li tfur u tinxteret fuq l-oħrajn fejn aħna noħolqu kuntatti komunità, noħolqu ħbiberija, noħolqu maħfra. Nuru ħuti l-imħabba tagħna, nuru l-fidi tagħna, nuru l-fatt li aħna nsara mhux biss mill-mod kif nitolbu, imma l-mod kif ngħixu. Kif aħna nħobbu lil dak li huma l-iktar imbedin, lil dak li huma l-iktar imweġġajn, lil dak li huma anke skandalizzati, lil dawk li huma fraġli dajfin, fuq il-Papa Franġisku l-ħin kollu jtambar dawk li qegħdin fil-periferija tas-soċjetà. Li aħna verament nuru li aħna uli Alla, jekk aħna nuru l-istess karatteristiċi fina ta' Alla nnifsu, Alla li huwa imħabba. Jalla verament ngħixu din il-vokazzjoni tagħna b'mod sħiħ, b'mod sabiħ u nożżuha, għax din hija l-identità l-iktar profonda tagħna anke bħala insara bħala uli Alla. Nagħmlu mument żgħar ta' skiet fejn inħallu il-kelma tinżel fil-qlub tagħna.
Flimkien ħuti jew nistqarru il-kredu, imma l-kredu bħalma dejjem ngħid ma ngħiduhx biss bħala formula li tallimniha bl-ammen xi darba, imma ngħiduh verament bħala stqarrija ta' dak li aħna biex ngħidu hekk jisu l-mission statement, dak li aħna nemmnu, dak li aħna huwa importanti għalina. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar magħmudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu lil mulej Alla tagħna li ma jammarx f'dar ta' solitudni imma jgħix faqda ta' mħabba lejh nerfgħu talbietna u nitolbuh dawn il-bżonnijiet u dawn ix-xewqat tagħna. Nitolbu l-ewwel qabel kollox għall-Knisja. U lejn nitolbuk għall-Knisja tiegħek biex dejjem tkun propju dik li twassal dan il-ferħ tal-imħabba tiegħek għall-bnedmin kollha u verament turi din l-imħabba tiegħek fl-imġieba kollha tagħha, fl-atteġġament kollu tagħha. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għall-bnedmin kollha biex jgħożżu l-imħabba, biex jgħożżu l-kompassjoni, biex jgħożżu l-ġustizzja, biex jgħożżu l-integrità. U allura biex jeqirdu wkoll minn fosthom dak kollu li ma jaqbilx ma' dan, ir-razziżmu, il-mibeda, kull forma ta' vjolenza. Anke bħalma jitlobna l-Papa kieku dak li jonfqu l-pajjiżi l-kbar fl-armamenti minflok jonfquh f'mediċina, kieku d-dinja tkun ferm differenti. Nitolbu li xi darba għajnejn dawk li huma b'saħħithom fid-dinja jinfetħu għal din ir-realtà tant bażika li l-imħabba tista' ssolvi l-biċċa kbira tal-problemi tagħna. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma weħedhom. Alla Trinità ifakkarna li l-bniedem mhuwiex maħluq biex jgħix waħdu maqtuħ mill-oħrajn, imma li verament l-bniedem huwa magħmul biex jgħix f'komunjoni ta' mħabba. U allura nitolbu li huma jsibu verament nies li jakkumpanjaw fil-mixja tagħhom li ma jħalluhomx waħedhom, nies li jagħtuhom l-imħabba u l-ħniena u l-faraġ li huma għandhom bżonn. U mod speċjali li dawn in-nies ikunu minn fostna stess, minn fost il-Knisja ta' Ġesu. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin kollha biex il-mulej jilqaħħom fis-saltna tiegħu biex il-mulej jagħtihom il-premju li jistħoqilhom u jaħfrilhom in-nuqqasijiet tagħhom. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. U niġbru it-talbiet kollha li intkom bagħtu sa dan il-ħin u anke dawk li forsi tistgħu tibqgħu tibagħtu waqt il-quddiesa kollha, dawk li forsi ktibtu, imma anke forsi dawk li ma ktibtux imma jinsabu fil-qalb tagħkom. L-affarijiet forsi li jinkwetawna, l-affarijiet li jbeżżawna anke mill-futur. Nitolbu lil-mulej biex jagħti lil kull wieħed waħda minnkom dak li għandkom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nkomplu nitolbu wkoll għal ħutna il-morda kollha. Imma l-iktar anke f'dan iż-żmien niftakru f'dawk li b'xi mod huma affettwati mir-realtà tal-coronavirus u niftakru wkoll fil-frontliners tagħna dawk kollha li qed jiddedikaw tant enerġija u anke jirriskjaw saħħithom biex jieħdu ħsieb lill-morda. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Trinità qaddisa missier Iben u Spiritu Santu, aħna tiegħek, nafdawlek talbietna u l-ħajja tad-dinja kollha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. To rest in
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna il-qaddejja tiegħek. Aħna unsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu inti Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna, imma fi 3 persuni in-natura hi l-istess waħda. Għax dak li inti għarraftna u aħna nemmnu dwarek, nemmnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem naduraw 3 persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u indaqs fil-kobor. F'dan il-misteru jfaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sa jinżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, bierek, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmien u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'ratt il-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun ta' sliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qiegħed jgħinu, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti rid tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lillu lidek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U tiegħu nitolbu kif għallimna Ġesu stess din it-talba li tfakkarna li aħna propju quliet dan Alla l-missier. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlis nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u bil-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li neħħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqrix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Were the word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now redeemed and you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you. The veil tore before
nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq f'sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Apparti li nirringrazzjaw ħafna lil Denise u Gabriel li akkompanjawna l-lejla b'dan il-kant tan sabiħ tagħhom u fadlinna x'nisimgħu minn għandhom. Imma l-lejla eżis nixtieq inlaqqakom ma' ħabib tiegħi żagħżugħ li rajtuh jaqra il-qari waqt il-quddiesa, jismu Rob. U Rob huwa student Ġiżwita, ġifieri qed jistudja biex jekk Alla jrid ikun propju jkompli miexi f'din it-triq. U jiena niftakru żagħżugħ minn grupp ta' żgħażagħ mill-Y4J li anke kellna matul il-ġimgħat li għaddew iltqajna ma' membri oħrajn minn tagħhom, niftakru meta kien ta' niferħa kbira meta qal li ħajjidħol għall-Ġiżwita, ħaseb li ħalli għalija ħaseb li xtaqtu jidħol dioċeża bil-fors, imma mhux jien niddetta l-mulej jiddetta fejn jiġbed il-lub tagħna. U issa huwa wkoll rising star tal-YouTubers Maltin, għax issa għaddu vlog ukoll, u allura ħajjaqsam magħna naqra esperjenza tiegħu u anke nittama li bħal esperjenzi tal-ġimgħat li għaddew din ukoll tkun xi ħaġa li tkabbar fina il-ferħ u l-ħeġġa tal-fidi tagħna. Rob, fidejk. Hello, jien Rob. Ġiżwita fil-formazzjoni u fil-formazzjoni tagħna infatti għandna xi snin ta' xogħol. U dawn l-aħħar 3 snin kont qed naħdem il-kulleġġ is-sixth form ta' San Luigi mal-istudenti hemmhekk fiċ-chaplaincy fejn kellna spazju fejn jiġu l-istudenti għattaw il-ħinem, isiru jafu l-xulxin u bil-mod il-mod isiru jafu xi ftit lil Alla wkoll u li mħabba li għandu għalihom u għalina kollha. Ikolli ngħid isu daw l-aħħar 3 snin kienu l-isbaħ snin ta' ħajti. Issa inkompli bil-formazzjoni tiegħi għal min ma jaf x'inhuma l-Ġiżwiti min huma u x'namlu tinkwetawx għax qasjien ma kont naf qabel ma tħalt. U infatti għalhekk bdejt daw il-videos dal-vlog fuq YouTube għax jien ma kont naf xejn, forsi ħafna min-nies normali biex ngħid hekk ma jafux nagħmlu u l-ħajja tagħna. Allura permezz ta' daw il-videos nispera li nkun nista' naqsam magħkom il-ħajja tiegħi u l-ħajja tal-Ġiżwiti u nsiru nafu isu x'nagħmlu li maħniex isu xi aliens jew xi ħaġa hekk, imma nies normali bħal kulħadd. Allura nitlob li titolbu għalija għall-formazzjoni tiegħi biex inkompli inservi lil Alla b'dak li nagħmel u kemm jista' jkun inservi lill-oħrajn u inkompli nħobb lill-oħrajn. Thank you. Għax forsi ma semmejniex l-isem tal-vlog, Jeswity, Jeswitty u Rob, by the way, ma tedkomx kun jommu, Rob Rizzo. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħu l-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom, ħariskom u jimlikom bil-ferħ tiegħu Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lillah. You put your